il-ħben, il-biesi, tessuti, make-up, klassi, talent. It-taħlita li se tintwera lil pubbliku Malti u internazzjonali l-ġimgħa d-dieħla waqt it-tieni edizzjoni tal-Malta Fashion Week. L-attivitajiet relatati diġà bdew ġmielhom, fosthom esibizzjoni partikolari li mliet Pjazza San George fil-Belt Valletta bi kwadri mill-isba. L-40 ritratt li tkabru apposta biex ikunu jistgħu jiġu apprezzati aħjar juru xogħol ta' fotografi Maltin u barranin, fosthom studenti tal-University of Creative Arts fl-Ingilterra. Sena l-oħra jidri nikkuntattjana biex ninżlu bħala università, għax jien għalkemm jien Maltija naħdem l-University for the Creative Arts l-Ingilterra u ħadd il-proposal il-gbarat tal-Università u l-opportunità oġbithom. Sena l-oħra kien suċċess kbir u dis-sena ovvjament huwa ikbar. Fost dawk li żaru din l-eżibizzjoni kien hemm Mart il-mexej laburista Michelle Muscat. Hija tkellmet mal-organizzaturi dwar l-attivitajiet preparati u ltaqt ukoll mal-istudenti ta' University of Creative Arts. Din is-sena morna iktar imbagħad fuq skala internazzjonali. Dak li jkun raxa minn s-sena l-oħra allura jkun ishom aktar moħħu mistrieħ illi fejn ħajġi ġo avvenimenti professjonali bħal huma dawk ta' barra. L-attività finali tal-Malta Fashion Awards ser issir fit-12 ta' Mejju fl-MFCC f'Taqali.